Sera ta' tajba nilqakom għal prime time, l-ewwel prime time ta' din il-ġimgħa, ġvera bdejna ġimgħa ġdida flimkien. Għadna fl-ewwel ġranet ta' Novembru, però żgur li dawk li huma fans ta' Star Wars qegħdin joddu l-ġranet sabiex jasal Diċembru, għax fil-fatt minn hawn ftit tal-ġranet oħra se joħroġ il-film il-ġdid ta' Star Wars. Jismu Star Wars The Rise of the Starwalkers. Fil-fatt tajb li ngħidu li dan il-film suppost kellu joħroġ iktar minn din is-sena f'Mejju, però minħabba problemi tekniċi dan il-film ma setax joħroġ fil-fatt data ta' tnedija kellha timxi wkoll għal Diċembru. Bħala film għadhom ma ħarġux statistiċi ta' kemm sewa dan il-film, però minn ċertu għajdut qegħdin jiena qiegħed jingħad ukoll li dan il-film huwa wieħed mill-iktar films li qatt sewa mis-sensiela Star Wars. U dan huwa t-tielet film mill-iktar films riċenti ta' Star Wars. Daw kollha li huma fissati fuq Star Wars żgur li qegħdin jistennew Diċembru mod ħerqan sabiex jaraw kif ser tispiċċa l-istorja hux vera. Għax dan kif semmejtilkom iktar kmieni huwa t-tielet parti ta' din l-istorja. Issa wasal il-ħin sabiex niltaqgħu mal-mistiedna tiegħi tal-lejla. L-kantant ta' Zazu huwa Karen Duff. Hello Karen. Hello. Good evening. Sara ta' tajba insomma. Grazie. Tal-li ċettajt l-istadina. Dik il-kelba tiegħi Nelly, mhux bħala disprezz baqtri data ġveri u ma selmitlek, ma dal-ħin dejjem da tkun. Iva, għax tkun għamlet ġurnata taħdem ħafna. Karen, għandi bżonn ftit dettali sabiex nirreġistrak, inti fan ta' Star Wars jew le? Inti bħali qatt ma rajt wieħed. Tlaqas jien qatt ma rajt film ta' Star Wars. Għandi bżonn ftit dettali minn għandek isem kun jom? Karen da. Mux komuni kun jom, o Karen Malta? Le, għandi mister Inglis. Għalek, għalek. So għalek. Data ta' twelit? 22 September 1994. Iġveri, settembru li għadda laq 25. Eżatt. Fejn inti mwilda? Malta. Malta? Residenti? Ħattart. Ħattart. Professjoni? Midwife. Ekk, il-karriera ta' midwife, minn dejjem kienet tinteressak hekk minn qed żgħira. Ejja, ta' niftakar kont żgħira, konna qegħdin, kont qiegħda sekondarja, u niftakar kien għandx midwife tkellimna, kelli xi 14, u minn dak iż-żmien vera beda jġobni u lni 10 years biex insir midwife. Iġbri kemm kellek żmien l-ewwel darba li assistejt għal twelit, kont fil-kamra u twelet baby. 20 kelli l-ewwel. 20 sena. Għajt impressjonata l-ewwel darba jew le għax għal ħafna jgħidu li l-ewwel esperjenza tkun kemm xejn saħħita. Kienet overwhelming ħafna pala l-ewwel esperjenza, ma mhux li bqajt impressjonata, but forsi issa xi nkun drejt. Ma biex komplejt l-istudji tiegħek kellek kont mur l-Ingilterra u x-istudja. Ma kellkom studji biss jew kellkom prattika hemmhekk ukoll l-Ingilterra? Prattika biss, ma kellniex studji. Prattika biss. Konna mur hemmhekk placements, tmur l-isptar ta' l-Ingilterra, konna din Sunderland aħna. Eżatt, u tassisti fil-. Sakemm kont l-Ingilterra tiġi ġanna ma ġabitekx fit-trabil. Iva. X'ġara eżatt. Mela, ħanilkom xera. So basically, konna ħriġna u ġejna d-daru kelli l-ġuħ kienu jisu l-erba ta' fil-ħodu u aħna konna noqogħdu ġo flett ma' nies oħra, ma' studenti oħra. Insomma, u l-kmam għar ikunu żgħar ħafna u bdejt insajr iċ-ċikien bħalma nagħmel id-dar u dak m'hemmx dak il aw li jiġbed l-arja, so l-arja l-istim joħroġ kollu. Ma kienx hemm extractor. Eħe, extractor, ma kienx hemm extractor. U insomma, u bdejt insajr u ma tfajġ biżejjed żejt u ċekin bdejt tinħaraq li vera beda ħilet ċaffarijiet insomma. X'għamlu ġew il-fire engine imma? Eħe, mela mbagħad daqqet l-alarm tal-post kollu, kulħadd kellu joħroġ barra ġiet il-fire engine. Daqshekk basically u. U għandqama spiċċajt f'ħafna trabbel. Karen, inti kbirt tisma' l-mużika ta' Elvis, Beyoncé u Beatles. Kif? Dil-mix. Mela, missieri kienet toġbu ħafna l-mużika anke ħija u oħti, kulħadd ifissat fuq il-mużika. Mistiri ovvijament kien jisma' diski antiki bħal Beatles u Elvis anke l-mami. U nispera l-ħu ta' kien jisma' Beyoncé. Eżatt, oħti kienet tħobb Beyoncé, u hija kien jisma' iktar diski antiki, anke rock eżempju. U ħalla ta' ballata, so konna nisma' ftit minn kollox. Mod personali inti jekk il-fatt li kont tisma' mużika antika llum il-ġurnata tagħek diħu gost tismagħha. Ija, naħseb il-mużika antika hija waħda mill-isbaħ mużika. Fija l-karattru u hekk, anke meta toqgħod tisma' l-kliem u hekk. U t-tini good vibes, ma nafx għalfejn nismaħħa meta nismaħħa l-mużika antika. Taf x'kella, għax ovvjament dak iż-żmien instruments biss kellha ma kellhom xejn elektronik, allura ek, just
naffaċċinaru bħal Queen eżempju. Karen, id-debut tiegħek seħħ fl-2013 fl-imkien ma' Monochrome. Ħanara. I was close, I called you, and I told you that I loved you. You said that's great, you come home late, didn't say you love me. I waited up for hours, wondering where were you then. I hear the doorbell ringing, you came home back at two. You came home back at two in the morning. Karen, interessant il-fatt li dik id-diska inkitbet bil-lej. Ewa, nkitbet xi tlieta ta' filgħodu u nkitbet in a few minutes. Ktibta duet u mbagħad konna sibna lil xi ħadd jagħmilna d-diska il-boj kien dejlka mill-li. Inti waħda minn dawk li iktar produttiva bil-lej imma? Ejja, ta' jien filgħodu għal jien ħobb norqod sew imma xertan kmieni. Biex ovvjament, law għandha tħobba xalbi forsi tqum kmieni. Għax ix-xifts jibdew kmieni. Eżatt. U xorta nkun produttiva fil-ħodu, basically ma taħi kolli ftit nikteb diska jew hekk tiktar. Artistikament filgħaxija tiffjorixxi iktar. Eżatt. Karen, iktar kmieni din is-sena kellek single ukoll duet ma' Kurt Kalleja, l-kantant Kurt Kalleja. Online sibna ħafna artikli aħna, sibna ħafna kummenti kien hemm li kien hemm chemistry tajba ħafna bejnietkom u kien hemm xi artikli wkoll li l-chemistry ta' bejnietkom issa mhix chemistry mużikali biss. X'tik kummenta fuq għadi? Chemistry mużikali biss. Kurt Kalleja huwa ħbib bir tiegħi, naqblu ħafna. Pero he. Mużikali biss. Mużikali biss. Ġifieri tinnega dak li kien hemm miktub online. Eżatt. Karen, għedlek li għamilna nqari ċerka aħna u sibna ċertu artikli wkoll fuq online li kienu jgħidu li inti għandek naqra mhux fissazzjoni, imma għandek imħabba ħampoġġielek hekk kara, imħabba żraben. Eħe, nħobb ħafna żraben, imma naħseb kull tfajla tħobb iż-żraben, le. Imma kemm għandek id-dar għandek amment? Naħseb issa għandi 100 pairs. Mit par. U x'tagħmel fix-xahar ikollok budget ta' kemm tista' tonfoq fi żraben il-basktijiet? Le, ta' ġest meta naraw wieħed nixjih meta jaġobni. Iġifieri bla budget, unlimited budget tiġi. Unlimited. Jien ngħid li żraben jekk mhux se tibbaġġetti ħajġibuk fi trabel iġifieri ħajja tinta. Problemi serju ħajkun. Problemi serju. Karin, grazzi ħafna tal ġejt tintaqa' mija inawguralek kumplament tas-sena mill-isbaħ naf li għandek ħafna u ħafna proġetti mużikali li qed taħdem fuqhom, issa li gradwajt ukoll għandek ċans tiffoka naqra iktar fuq il-mużika u x'vera. Nawguralek u nittama hekk ir-risq li nawguralek ir-risq għal dawn hekk l-avventur il-ġodda li għandek pjanati. Għandek ftit regali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-ġejt tal-tamja il-lejla. Grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda, faċli biex iġorhom miegħek u żgur li se ssibhom utli anke minħabba li tuża ħafna il-vuċi. Grazzi għal Roger Chips għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' hand-cooked chips b'tomiet differenti, żgur li ser ssib it-toma favorita tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Benessere Spa tista' tmur tirrilassa benessere għandek hekk naqa' trattamenti sa biex tirrilassa u toħseb lilek innifsek jekk ħadd tmur benessere żgur li ħatorroġ minn hemmhekk enerġetika u bil-muża biex tkun tista' tikteb il-muża. Thank you għandi bżonn bħalissa. Thank you ħafna. Grazzi u l-kumplament tas-serata t-tajba. Ħammur għal waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura iċ-ċans tagħkom sabiex terbħu l-jackpot tagħna.